Mr. Fisherman miġjub lilkom grazzi għal Mr. Fish, f'gura, iklin u gżira. Idea Natur Santa Venera, Pintonino Restaurant Valletta Waterfront, Camilleri Marine Tajbix u Vigil Line Market Center, Bikirkara u Valletta. Nselmilkom għal-programm ieħor Mr. Fisherman. Iklieta ta' filgħodu għadna daqsxejn ħajjinin. Iżda ovvjament titbakkar kmieni biex toħroġ il-barra. Aħna illum se mmorru sajda ħanajtek il-barra bejn 14 u 16 mil, se mmorru sajda alla lungi. Iżda ovvjament wieħed jista' jgħid li bħal ma' din is-sajda wieħed jista' jaqbad xi pastardella, xi tonn, insomma issa naraw xittina l-ġurnata. Miegħi se jkolli l-Jonathan u l-Mike il-kaptan, se mmorru fuq id-dajsa jisimha Claudia, Princess Claudia. Ejja u miegħi ħalli ovvjament imbakru nitilqu bil-mod ħalli nibdew is-sajda tagħna. Sanna Gianno, right you? Bonġu ħollu sew, bonġu Mike, tlaqna s-sajda. Tlaqna għalon it-triq bibtijaj fil-fat ħirġin mill-ġewwa l-Porta Marsamxet biex nerħula lejn is-sawt ta' Malta. Fejn se nibqgħu ħirġin il-barra kif diġà ċanajt bi 14 u 16 mil fejn se nippruvaw nistadu alla lungi. Kif jisbaħ ovvjament ħassoltu nagħtu spjegazzjoni fuq l-armar tas-sajt li se jintuża llum. Kuraġġ aħna l-baħar jidher li se jkun sabiħ, nisperaw li inkunu nistgħu waslu lkom program sabiħ, program mimli interessanti u anke b'xi ħud tal-hemm u l-hawn. Kbib tiegħi jidher li jgħat jisbaħ bil-mod il-motu fil-fatt għandna lil-Jonathan jgħat jiggerja bil-lest il-qasab, jgħat jarma blurs differenti fil-fatt għandna ħafna lurs differenti kemm feather lurs kif ukoll hard plastic lurs għaliex huwa importanti ħafna li ikun hemm varjetà kbira ta' ħud differenti għaliex. Tajjeb li wieħed jgħid li mhux kull ġurnata hija bħal oħra u ħafna drabi tiġi ġurnata pereżempju li tfittex kulur partikolari. U għalhekk fil-fatt issir ix-xelta ta' ħafna ħud differenti. Jonathan qed jiggerja qasab differenti, nikkalkula li se jintużaw bejn 6 u 7 qasab, fejn ukoll tajjeb li wieħed jaċċena li se jkollhom ukoll depth differenti, jiġifieri se jkun hemm minnhom li se jkunu completely fil-witch, fil-fatt se jkollhom se jkunu armati bit-tiġer ukoll, kif ukoll se jkun hemm fil-font 250 gramma u anke 400 gramma u anke bla ċomb xejn.
Iżda ovvjament xejn issa nitkellmu forsi ftit mal-Mike, mal-Kaptan jew ma' Jonathan u jtuna ftit iktar informazzjoni kif qegħdin skjarat il-qasab. Dan huwa moment sabiħ ħafna tal-ġurnata huwa wieħed mill-favoriti tiegħi jien għaliex ovvjament dal-waqt tibda tweġġ bil-mod il-mod ix-xemx il-ħin li nistgħu noħdu messa. Ovvjament il-ħin ta' filgħodu huwa l-aktar importanti, speċjalment qabel ma titla' x-xemx iżda tajjeb li wieħed jgħid ukoll li anka meta titla' x-xemx la lunga tista' tmiss. Aħna se nkomplu insegwu il-qasab jiggerjaw ruhom u mbagħad nispjegawlkom kif armajna u x'qegħdin nużaw. Tiegħi, tajjeb li niddiskutu ftit kif qegħdin nistgħu llum. Fil-fatt ħdejja hawn il-Mike, insomma aħna issa dajnieh bil-Mike, u qed naraw żgur li r-reġija twassilkom xelta tal-urs differenti. U tajjeb li wieħed jgħid imma hemm għalfejn din il-varjetà kbira tal-urs alla lungi u nista' ngħidilkom li iva li x'anka intom se tkomplu taraw segwu li l-ħut jagħżel. Naqblu Mike. Il-ħut jagħżel. L-ħonet jagħżel kemm il-kulur, kemm l-għawma u kif ukoll il-ġurnata. Il-ġurnata li jiddeċiedi li għajt ismajn illum irrid ir-redhead. U serħu raskom bib tiegħi li r-redhead tkun titmiss. Kif għadnilkom diġa, ix-xelta hija vasta. U anka wieħed importanti li jkun versatili li ivarja l-lurs anka matul il-ġurnata. Għaliex anka l-ħin tal-ġurnata dvarja skont il-lur li inti ikollok. U fil-fatt, illum għandna preżenti din ix-xelta vasta ħafna tal-urs li jista' wieħed isegwi. Dawn huma l-urs li ntużaw minn Mike u mit-tim tiegħu, minn Jonathan, u qed nużaw l-istess l-urs aħna llum. Qed taraw ħafna minnhom li m'għandhomx il-kurpara magħhom iżda nistgħu ngħidu li hemm ħanajtek is-siġil tal-ħut li huma d-daqqiet li wieħed jista' isegwi. Fuq iż-żeba. Il-kurpara, Mike, aħna nemmnu ħafna bil-kurpara
għandek ċans iżżomma iktar ħuta. Speċjalment importanti li jkunu 4 strength u 5 strength, ġifieri li jkollok kurpara ta' ċertu thickness. Għaliex, l-ewwel nett għaliex importanti li inti meta qed tista' tagħla lunghi tajjeb li wieħed jgħid li nistgħu ninsertaw ukoll xi ton. Ovvjament importanti li wieħed jekk jaqbad ton li jiġi rreġistrat ukoll u jkollu u jiġi ttegjat. Iżda ejja nkomplu nitkellmu fuq la lunghi tħobb din il-firxa ta' kuluri kbira. Nistgħu ngħidu li għandna hawnhekk iċ-ċomp ukoll 300 u 350 grams, l-iktar ċomp wieħed miċ-ċomp l-iktar komdu għaliex jidħol ġoxlif hawnhekk u għandek il-kamin jaqaf bl-istoppers tista' twaffqu 5 meters, 10 meters, 15 meters il-bot skont il-gosti tiegħek u skont ukoll x'tip tal-ur tkun qed tuża. Jekk pereżempju qed nużaw diġà deep diver li hija bħal pereżempju din tal-jożuri diġà għandha paletta kbira biex ovvjament tiddajvja, allura m'hemmx għalfejn npoġġula pereżempju ċomba tqila ħafna, nistgħu npoġġu anke 200 grams. Bħala ħarira wieħed juża bej 60, bej 70 u l-iktar l-ħjar li nistgħu nużaw huwa l-fluorocarbon li llum m'għandu l-ebda mandu għalfej l-ebda introduzzjoni, il-fluorocarbon huwa xlief li ovvjament meta jmiss mal-baħar il-reflection ta' xemx fuqu jitlef il-viżibilità tiegħu u bekk ovvjament inkunu qegħdin iktar nistadu ħanajtek b'attenzjoni għal din la lunga li żgur tagħti pjaċir kbir kif ovvjament nisperaw li fil-programm se naqbdu u nkunu nistgħu nittrażmettulkom il-pjaċir li nkunu qegħdin noħdu aħna. Niddiskutu ftit malajr għaliex il-ħin ma jtinix ċans fuq il dinja l-Fire Tiger. Nistgħu ngħidu li hija ħuta sinonima mala lunga. U għaliex hija sinonima l-ewwel nett għaliex dawn nistgħu ngħidu huma l-kuluri li l-aktar tħobb la lunga. La lunga l-iktar kuluri li tħobb huwa l-oranġo, l-isfar u l-aħdar. U l-Fire Tiger anka bħala modell bil-paletta tal-stainless steel hija waħda mill-ħut li tat dejjem riżultat pożittiv staġun wara staġun. Qed insemmi l-istaġuni u Mike ukoll jaqbel miegħi li x'aħna nkunu diġà iddiskutejna flimkien qabel ma nwasslulkom din ir-rokna żgħira ta' teknika u informazzjoni. Il-kuluri huwa importanti iżda l-istaġun ġili varja, ġili pereżempju jkun irid il-ħut tal-balza sewwa u ġili jiġi staġun li tkun tit il-klamar, is-soft plastic. Naqblu Mike, jiġifieri kull staġun tiskanta kemm varja, jiġifieri importanti li ma norbtux qalbna malur waħda u nibqgħu ankrati magħha kif qed naraw ix-xelta. Isom lollipop, xi nek jaraw mit-tfal dawna jibdew jgħidu li pa hemm xi ċans indoq xi waħda jew imma għandhom is-snana noqgħdu attenti. Jiġifieri le dik hija ċajta ma bis-serjetà kif taraw hawn ħafna xelta ta' kuluri differenti għaliex iva. Kull ġurnata għandha l-istorja tagħha. Fuq il-lors u fuq l-armar tkellimna biżejjed kemm nitkellmu ftit fuq l-irkikel li wieħed għandu juża u jaddatta għal din is-sajda. Nistgħu ngħidu li wieħed mill-iktar rukkel anke bħala daqs adattat għal din is-sajda nagħnu huwa size 20, sewwa huwa makira huwa rukkel ħanajtek b'saħħtu ħafna Mike. Immens u esperjenzajna ħod bih u nistgħu ngħidu li tagħna riżultati pożittivi. X'inhu s-sabiħ ta' dan ir-rukkel? Is-sabiħ ta' dan ir-rukkel fl-ewwel nett li huwa two speed li sejjejna meta aħna qed nirritrivjaw xi ħuta ta' ċertu piece biex ma jkollniex dak il-load kollu u tajjina ħafna. U anke bit-two speed tkun qed tajja wkoll il-ħuta. Hawnhekk għandna id-drag li ovvjament importanti, dan huwa fattur importanti ħbib tiegħi, li nissetjaw id-drag. Għaliex ħafna drabi jintilef ħafna ħut, għaliex ikonna drag issetjat ħażin. U wieħed forsi jisaqsina ma kif jissetja ruħu ħażin. Wan jista' jkun li jkun lax kwis id-drag u koll nitilfuha ħuta għaliex tista' tinbeżaq il-lur minn ġo fiha. U t-tieni nett ikun issetjat forsi is-sikkat ħafna
li ovvjament tmisnaħu ta' sabiħa u taqta. Ġifieri huwa importanti li aħna meta aħna nissetjaw fil-fatt hawnhekk Mike issetja l-speed fuq it-three and a half sewwa u ovvjament meta taqbad bidejk ixlif qed naraw li jiena xorta bla ħafna ħafna sforz qed immexxi ixlif. Ġifieri allura m'hekk ngħidu isma' mela qegħdin issetjati tajjeb. Xi ħaġa żgħira oħra li jiena nemmen fiha huwa li meta morru għal xi sajda tal-alungi jew għat-ton kemm jista' jkun narmaw biex lif minkejja li l-braid huwa importanti għal ħafna sajdiet differenti, iżda Mike jiena jogħġobni ħafna xlif għaliex ma jidħolx ġo xulxin meta tkun missitek xi ħuta sabiħa ma jinfiltrax ruħu ġo xulxin iżda jissitja fuq xulxin. Allura jekk missek ħuta sabiħa l-inqas ma jkollokx dik il-problema li jista' jidħollok bej xulxin. U koll, kif qed jgħid Mike, importanti, grazzi Mike, li għandu dak ix-xoka l-stretch li meta inti ħadet id-daqqa l-ħuta u anka kella ovvjament fejn timraħ aħna għandek dik l-elastiċità li joffri l-xlief li l-braid ovvjament il-kontrarju kompletament ma joffrix. Wasanna l-aħħar punt l-aktar importanti meta aħna nkunu armajna il-qasba diġà fuq rot holder u diġà qegħdin nistadu huwa l-alarm li huwa l-clicker li nistgħu ngħidu tiż music to warriors għax aħna ovvjament meta inti qed tisma' l-clicker nistgħu ngħidu li l-adrenalina diġà bdiet tagħmel tagħha li xi tagħmel diġà anke fuq id-dajsa jibbildja ħafna malajr għaliex meta qed jaħdem dak il-clicker ifisser li għandna ixlif ħireġ u għandna ħuta ġejja. Dak huwa il-clicker, ġifieri jien ovvjament qiegħed nagħmel ovvjament moviment ta' kif joħroġ il-xlif meta tmisħuta, fil-fatt isimgħu da' xejn kemm għandu clicker b'saħħtu, huwa importanti wkoll li jkun qawwi daqsxejn għaliex inti jkollok l-istorbju tal-magni u ovvjament il-clicker hija l-indikazzjoni fejn inti taf li missitek il-ħuta. U b'attenzjoni ovvjament mbagħad nagħmlu l-strike tagħna biex bekk il-ħuta li konna inwaħluha mal-kull para mas-sunnara li konna biex bekk inkunu kapaċi nillendjaw xi lunga sabiħa fuq id-dajsa. Mike, nirringrazzjak tal-li kont preżenti u ddiskutejna ftit qabel x'hemm waslu lit-telespettaturi tagħna ta' Mr. Fisherman, aħna se nkomplu bis-sajda tagħna, m'għandix dubju li se toħdu pjaċir. Nagħlakom iktar tard. Ħbibti għajf Mr. Fisherman wasanna erġajna l-ġim oħra u fil-preżenza miegħi għandna lil Jonathan x'għandna Ġanni kollox. U ħankomplu ftit id-diskussjoni fuq is-safety. Ġan, nirringrazzjak ħafna għaliex nista' ngħidlek li kien hemm verament interess kbir rigward id-diskussjonijiet li kellna kemm fuq il-fish finder u l-GPS, ovvjament il-GPS relatat ma' safety, kif ukoll fuq il-safety features li ddiskutejna u m'għandix dubju li anka din il-ġimgħa żgur se tkun interessanti għaliex se nitkellmu fuq ħanajtek il-fulcrum il-qofol ta' safety li huwa relatat ma' l-apparat li wieħed juri li qiegħed qed jeżisti u għandu bżonn lajnuna u x'hekk. Fil-fatt għandna ftit affarijiet hawnhekk li se jispjegana fid-dettall Jonathan għaliex u x'kull ix-xogħol li jagħmel kull oġġett kif ukoll għaliex huwa importanti li jkunu fil-barżakka mal-affarijiet l-oħra li konna nġorru fuq id-dajsa. Ġan, fidejk. Ekku Joseph, infatti llum qed naraw affarijiet illi f'Malta ma tantx għadha daħlet użanza, speċjalment fid-dajes iż-żgħar li jkollna. Fuq dajes kbar obbligat bil-liġi, iż-żgħar mhux kollha jkollhom. U hekk qed naraw flers, u qed naraw tliet tipi differenti ta' flers. Jekk inħarsu lej l-ewwel wieħed, hawnhekk qed naraw dak li jissejjaħ smoke flare. Issa xi jiġifieri flare? Jekk inti għandek bżonn lajnuna, hemm diversi metodi biex tajja tal-lajnuna, pereżempju rajna li tajjat bil-VHF. Dawn huma affarijiet li inti tagħmel xi ħaġa biex tiġbed l-attenzjoni tal-oħrajn. Smoke flare meta qed naraw din il-landa hija xi ħaġa li bniedem jekk irid juża li jrid jagħmel jiftaħ il-allatu, jitfaħħa fil-baħar, malli inti qed titfaħħa fil-baħar dieħla tibda ttella ħafna duħħan, duħħan orange, infatti ħafna drabi ngħidu l-orange smoke flare.
Minar matrit jekk hemm dajja soħra madwarek li qed jaraw id-duħħan madwar id-dajsa tiegħek jgħidu isma' dan għandu bżonn xi ħaġa anke jekk ma tifhimx ħadd jgħid isma' duħħan orange mhux normali, mela jiena ħanersaq lejh. Li tajjeb ngħid importanti ħafna flares huma oġġett perikolusi, jiġifieri huma tipi ta' pyrotechnics. Pereżempju smoke flare, trid taqra l-instructions f'dan il-każ, f'dan l-smoke flare partikolari jgħidlek illi biex inti tiktivejtjah tiftaħ il-landa għandek jisu trigger. Malli inti titfaw fil-baħar, trid titfaw downwind u tħalli hemmhekk meta tnaj downwind l-isfel mir-riħ jiġifieri biex id-duħħan ma jiġix lura. Ma jifqax lilek. U ma tridx iżommu f'idejk. Għax tagħmel emerġenza ikbar milli bdejt biha. Mela dak huwa l-smoke flare. Jintuża matul il-ġurnata biss għax billejl duħħan ma jidirx. Mill-banda l-oħra, iż-żewġ tipi l-oħra li qed naraw hawnhekk huma tipi ta' flares li jistgħu jintużaw kemm matul il-lejl kif ukoll matul il-ġurnata. Il-kbir li qed naraw hawnhekk jissejjaħ parachute flare. Jismu miegħu għaliex qed ngħidu parachute flare. Meta qed ngħidu parachute flare, l-iskop tiegħu huwa li inti qed ittella flare, qed ittella xi ħaġa li tixal f'loli. Meta qed ngħid f'loli infatti jidher ħafna, jiġifieri dawn matul il-ġurnata jikkalkulaw għandek qisu madwar 8 mili taraħ il-bot, bil-lejl viżibilità tajba anke fuq minn 20 mil taraħ. Sewwa jiġifieri jidher sew mhux ħażin. Huma viżibbli ħafna ekku. L-istess bħalieħor dejjem trid tisparaħ l-isfel mir-riħ, jiġifieri jekk inti ħadd tispara parachute flare trid tisparaħ l-isfel mir-riħ, importanti ngħid tisparaħ jekk għandek emerġenza, jiġifieri dan mhux oġġett tajtu hija ħanipprovah, ħanisparaħ. Le mhux hekk. Jekk ħa tarak daj soħra ħadd tgħid għandu bżonn xi ħaġa, ammur ma' ġenbu. Jiġifieri u trid toqgħod attent nerġa' ngħid anke għad-direzzjoni kif tagħmlu. L-isfel mar-riħ u angolat il fuq il-parachute flare. Kull flare ħajkollok l-indikazzjoni fejn hu fuq. Għandek fuq fil-każ tal-parachute flare, tangolaħ il-fuq u tisparaħ. Jekk pereżempju jgħat fix-xitwa, pereżempju l-hawnhekk li nħawet tagħna jagħmel iċluni ngħidulu aħna l-aħħar tas-sajf u jkollok dak isħabbax, flok tisparaħ dritt ħafna nirrakkomandaw li tangolaħ daqs jisu 45 degrees u malli inti qed tangolaħ l-isfel qed tmiddu jisu off stream biex hu ma jgħolix il-fuq misħab u muħajar. Mhux ħadd hux hekk. Tajjeb, u dan kif qed ngħidu jintuża kemm matul il-ġurnata, kif ukoll bil-lejl. Bil-lejl jidher ferm iktar. L-aħħar wieħed li huwa essenzjali ħafna huwa dak li ngħidulu red hand flare, issed ngħid red hand flare. Għax ħażommu f'idejk. Għax ħażommu f'idejk. Tajjeb, u red għax huwa l-aħmar aw tipi oħrajn dawk li mhumiex ħomor mhumiex tal-emerġenza, però jekk tara l-aħmar iva dak huwa xi ħadd li għandu bżonn l-emerġenza. Tajjeb li ngħidu li f'dal-flares kollha hawnhekk qed naraw is-simbolu tas-solas. Malli inti qed tara dik is-sarota, is-sarota tad-dajas il-kbar l-antiki ngħidilha, dak għax huwa Solas Approved, din hija organizzazzjoni internazzjonali li tapprova l-affarijiet tas-safety. Meta bniedem jixtri affarijiet tas-safety anke jekk ħaj jixtri life jacket jew flares, bniedem għandu jfittixha. Naħseb huwa utili li wieħed ma jarahiex bħala spiża żejda, naħseb għandu jħares liha bħala investiment iktar milli għaliex ovvjament qed jinvesti kemm għall-ħajja tiegħu kif ukoll għall-nies ta' madwar. Bħala insurance. Bħala insurance, jiġifieri naħseb li hija inħarsu minn angolu differenti. Ta' kif inħarsu lejn is-safety u naħseb li b'Jonathan tagħna spjegazzjoni ċara ħafna li importanti li ninvestu anke dajsa inti jekk għandek dajsa ta' 13-il piet, jekk għandek dajsa ta' 14-il piet li tgħid l-isma jiena ndur mal-kosta biex jew jiena jekk jaqaf li naqra forsi flok il-muturi kollok emerġenza mod ieħor li tittattira malajr ukoll. Jiena ġi li smajt pereżempju ġo nofs il-fligu, bniedem ikollu problema, fimt u jagħmel xi erba' sigħat taqqas jindunaw li għandu bżonn lajnuna bej il-fligu wara kemm hemm traffiku. U viċin distanz. Jiġifieri imma ovvjament jekk inti użajt waħed minn dawn il-metodi li aħna semmejna flimkien ma' Jonathan, żgur li inti tkun qiegħed parti iktar qrib għas-safety tiegħek u ta' sħabek li jkunu fuq id-dajsa. Ġan, jiena nerġa' ngħidlek grazzi ħafna talli inti ovvjament oġbok taċċetta din l-istedina li nwasslu li l-ħbieb tagħna d-dar din l-informazzjoni żgur utili li permezz ta' Mr. Fisherman qed inwasslu dawn it-teknika u informazzjoni relatati kollha ma' xulxin. M'għandix dubju li jkollna ċans niltaqgħu fi programmi il-qudiem, forsi b'diskussjonijiet differenti u forsi wkoll min jaf xi sajda wkoll saħseb Ġan. Namluha, namluha. Proset, grazzi ħafna Ġan. Thank you. Jiena ma fadalli xejn inżid, żgur li intom ħadtu informazzjoni utili wkoll minn ġewwa l-programmi ta' Mr. Fisherman, ma fadalli xejn xi ngħidilkom. Grazzi ħafna narkom il-ġimgħa d-dieħla.
Lovely, well done, Mikel. Ecco, yes. The process, well done. Weklo, well, who done? For a dice at Albanots process, Mikey. Well done. Kif qed naraw telha tix-xemxew iżda għajna nippersistu fil-fatt għandna lil Majku lil Ġan b'double strike qed insegwu fil-fatt waħda minnhom qed tavviċina. Proċet, Mike, well done, eh? Naraw daqxej xi ġmiel ta' ħut. Fil-fatt għandna oħra ġol ilma wkoll. Proċet, Mike. Zbih, eh? Proċet, well done. Ħbibti għaj, ma nistawx ma nsemmux fil-programm Mr. Fisherman l-aktar ħuta li nistaw najdu iġġennen firxa ta' nies minn tfal żgħar bħal meta jiena kont żgħir sal-adulti sal-anzjani. Il-Lampuka. Il-Lampuka li iżżurna ta' kull sena minn nofsaw issu u ovvjament tibqa' magħna anke sal-aħħar ta' Diċembru. Il-Lampuka li nistgħu ngħidu li l-ewwel nett anke l-mara tad-dar tkun qed tistenni għaliex hija ħuta li wieħed juhu pjaċir ikol. Iżda daqs il-pjaċir tal-ikel, ovvjament nista' ngħidilkom li tagħti pjaċir kemm l-issajjiet dilettant kif issajjiet ukoll professjonali għaliex tajjeb li ngħidu wkoll li anke s-sajda professjonali imorru b'namra kbira għal din is-sajda. Iżda jien nitkellmu ftit fuq s-sajjiet dilettant hekk bħalna li ovvjament kull sena ikun hemm xi ħaġa xi lur interessanti li żgur tattira din il-Lampuka, il-ħuta li verament hekk anke l-kuluri tagħha ittik verament pjaċir anke meta inti tara tiela minn mal-baħar. Mela, ħan niddiskutu l-ewwel netta hawnhekk fil-fatt se niftaħara xi ħaġa interessanti ħafna alla Lampuk li nsejħu la tal-Bikri. Ovvjament wieħed irid jobdi r-regolament li ovvjament joħroġ wara l-ġurnata li tingħata mill-Fisheries. Mbagħad ovvjament kulħadd jista' jmur juhu pjaċir għall-Lampuk ovvjament iżhom l-etika kif dejjem ngħidu li nirrispettaw anke iċ-ċimi tal-professjonali llum il-ġurnata hawn ħafna dilettanti li nataw il-permess biex jużaw ċimi tad-dilettanti u anke forsi ta' xi klabs differenti u għalhekk inkunu prudenti biex bekk kulħadd juhu pjaċir fil-baħar u xi ħbib tiegħi. Mela, dan il-klamar, jiena dan il-klamar diġà użajtu s-sena l-oħra. Huwa weighted, ġifieri hawnhekk għandna klamar weighted, kurpara kompletament mistaħbija fil-branki, fl-iskerts. Nista' ngħidilkom li huwa verament killer għall-Lampuka. Mbagħad għandna il-ħut tradizzjonali. F'idejja għandi il-Princess tal-Marija, waħda mill-urs li nista ngħid li tagħti pjaċir kbir għal din is-sajda. Krapar adattati, importanti li anke meta niġu biex inbidlu l-krapar, inżommu l-istess daqs ħalli ma nisbilanċawx il-ħuta għaliex tajjeb li ngħidu li
kulħuta għanda performance għalija, għanda għawma għalija, u noqdu attenti meta nbidlu xi kurpara għax jekk intelfula dik l-għawma, ovvjament nistgħu naffettwaw ħafna it-tip ta' qbit li għandna. Prattikament anka din is-sena fil-fatt qed jiżdied ħafna is-soft plastik għal din it-tip ta' ħuta. Iva, is-soft plastik, is-soft baits li għandi f'idej jaraw daqsxejn kemm hija flexible dawn il-ħut is-soft baits l-għawma tagħhom hija verament naturali ġewwa l-ilma u nistgħu ngħidu li qed ikunu effettivi ħafna. Immorru ftit ukoll għal Delta Eels li m'għandhom għalfejn l-ebda introduzzjoni hija waħda mill-iktar soft bait popolari għall-lampuka u hemm diversi sizes għaliex tajjeb li ngħidu li l-lampuka tibqa' tikber ta' isin verament interessanti f'Novembru u Diċembru u hemm dawn is-soft baits li bqgħu jikbru sa anka b'sunnara adattata għall-weight ta' dik il-ħuta. Għandha din il-paletta fuq wara li din il-paletta toħloq vibration kbira u d-demp jiċċaqlaq, jiena waħda mill-favoriti tiegħi. U mbagħad immorru ħa ngħidlek għar-rixa tradizzjonali, ir-rixa bil-klamar sewwa. Għanna il-klamar mhix ħut rix bit-tinsil ġo fih, il-kurpara hija mottija. Għas-safety importanti ħafna li wieħed ukoll joqgħod attent għaliex bħala ħuta hija tagħti ħafna meta titla' u għalhekk importanti li jkollna plier bħala għodda biex inżommu il-ħuta, għandna gadget biex inżommu ħuta kif ukoll gadget biex inżommu is-sunnara għaliex il-moviment tal-lampuka tiċċaqlaq ħafna. U nistgħu rridu noqgħdu attenti biex ma nweġġawx. Ir-rix l-abjad, ir-rix il-kulurit joħloq moviment sabiħ ħafna fuq il-baħar li jattira żgur din il-ħuta ferm fenomenali. Aħna illum tajna spjegazzjoni ħanajtek fuq l-ambitu wieħed x'għandu juża għall-lampuka, m'għandix dubju li wassalnilkom ftit informazzjoni utili biex anke għal dawk forsi li ħajmorru l-ewwel darba għall-sajda tal-lampuki, żgur li jekk tajnikom spjegazzjoni kif wieħed għandu jarma l-armar tiegħu, hemm ħafna x'tiddiskuti kif titkompla r-rixa, iċ-ċomp, jekk inti tistax bil-qasba, iżda dawna kollha waslulhomkom f'Mr. Fisherman aktar il-qudiem. Nkebbu l-irki kellu ħadna l-aħħar messa u għandna lill-Mike titella l-aħħar ħuta. Fil-fatt hija pastardella, iva hija pastardella, raw daqsxejn xi ġmiel. Pastardella sabiħa. Nistgħu ngħidu li verament kellna ġurnata sabiħa mill-isbaħ u nistgħu ngħidu li qegħdin nalqu. Waħda mill-isbaħ u nistgħu ngħidu ta' dawn il-momenti ta' dawn is-sajdiet.
bastardella sabiħa hekk huwa mod sabiħ immens biex tagħlaq programm meta toħroġ bir-rixa għal dik tip ta' sajda u hekk nibqgħu nittratenu ftit. Importanti li meta jkun naħuta sabiħa bħal dik li nkunu ftit kalmi ekku proset ekku. Ek, araw da' xej xiex mi lovely, yes! Proset, Gian, proset. Araw da' xej xiex mi l. Catch and release. U fil-fatt, din hija l-sportività ek tagħna, illum ek inħossu bħala tim li għanna ħuta sabiħa. Ħuta sabiħa bħal din, ek li ek. Najdu la hello, ekkuna ġaw nitfawa l-ura lejn il-bahar. Ekkun is-proset, well done, Gian, proset, Mike. Esperienza vera men sabiħa, ekku meta tamel catch and release, naħseb li hija esperienza kważi kważi ta' sudis. Esperienza isbaħ u esperienza ħanajtek unika li inti taqbad ħuta prestiġjuża bħaldi. U teġa twaddaba lejn il-bahar. Aħna se nkomplu diħlin biex bekk nikkonkludu l-programm. Bib tiegħi hekka kull bidu fi ħitmim tiegħu nispera li intom ħadtu pjaċir daqskemm ħadna pjaċir aħna għal din is-sajda. Mike, jiena nixtieq nirringrazzjak. Kienet esperjenza verament sabiħa hekk fil-fatt badna sajda sabiħa wkoll plus il-catch and release li kienet it-trofi tagħna tal-ġurnata. Gian, well done, proset. Nistgħu ngħidu li ħafna mill-armar kien f'idej Jonathan li ramanna kollox tajjeb perfett biex hekk ir-riżultat kien pożittiv. Jien ma fadalli xejn, nżidilkom nirringrazzjakom għal ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.